Il-Life Network Foundation, Doctors for Life u l-organizzazzjoni taż-żgħażagħ IC Life esprimew id-diżappunt tagħhom għal fatt li ilhom 6 ijiem sħaħ jitolbu laqgħa mal-Prim Ministru Robert Abela dwar il-liġi tal-abort u minkejja li l-Prim Ministru stqarr mal-midja li lesti jiddialoga u jisma' lil kulħadd, il-verità hi li dawn l-għaqdiet għadhom sal-lum qed jistennew li jingħataw data. It-tliet organizzazzjonijiet permezz ta' stqarrija ġibdu l-attenzjoni tal-Prim Ministru għal fatt li fl-ewwel ta' Diċembru batu talba l-laqgħa miegħu biex jiddiskutu tħassib ta' bosta, kif espressna l-ħadd li għadda fil-manifestazzjoni pubblika li għaliha attendew aktar minn 20,000 individwu u l-petizzjoni fuq is-sit salvani.eu li ġabret mal-25,000 firmatarju. Il-Life Network Foundation, Doctors for Life u IC Life bħala koalizzjoni li qed tmexxi l-kampanja kontra l-introduzzjoni tal-abort f'Malta sal-lum għadha ma rċivitx stedina għall-laqgħa mal-Prim Ministru. Robert Abela jidher li qed ikompli jkaxkar saqajh u ma jismax mill-esperti. Fl-ittra lil Robert Abela, it-tobba u l-għaqdiet kienu fakru li l-emenda l-kodiċi kriminali tiftaħ bieb għall-introduzzjoni tal-abort f'Malta. Huma kienu insistew li jekk l-emenda tal-Gvern issir liġi, l-abort ikun permess għal kwalunkwe raġuni fil-ġustifikazzjoni li jista' jaffettwa s-saħħa tal-omm serjament jew gravi u dan kif ikkonfermat mid-Deputat Prim Ministru fil-Parlament jinkludi sitwazzjonijiet marbuta mas-saħħa mentali. Fl-aħħar jiem, grupp ta' aktar minn 80 espert fil-mediċina, ix-xjenza, il-politika soċjali u tal-familja, il-filosofija, l-etika, il-psikoloġija u l-liġi kienu għamluha ċara li l-emenda mresqa mill-Gvern tiftaħ bieb għall-abort biex issir b'mod legali f'pajjiżna. U kien għal dawn ir-raġunijiet li huma talbu laqgħa urġenti mal-Prim Ministru, talba li saret fl-ewwel ta' Diċembru u li sal-lum waqgħet fuq widnejn torox.